ħbieb, nsemmilkom u nistidinkom għal video ieħor minn tiegħi. Jiena ngħid il-verità li jissa, tajjeb nitkellem għalija personali. Mara toġobni naturali, tgħiduni xi ġifieri naturali, jifieri kif nħalqet. Jekk in-natura tagħha hija hekk, pereżempju għandha xuftejjek, imneħrek, għajnejjek, wiċċek, xarek, sidra hekk, ġisima hekk. Naċċetta kif inhi. Min ħobb vera lill-martu tajjeb, ma jgħidilix ara nixtieqlek kontek jew kontek, jaċċetta kif inhi. Hawn ħafna nisa, għax anke ħafna aġġiet, jgħidulhom pereżempju mur kabbar naqra sidrek għax għandek sidrek żgħir jew għamel naqx uftek barax żgħar u hekk. Jiena għalija raġel jagħmel dawk fit fuq. Martu ma joġbuni xejn. Mara sabiħa in-natural tagħha. Ejda issa billi mara tkabbar sidra, jkollha forsi sidra naqra żgħir u ġibu daqsiex hekk biex timpressjona l-irġiel. Ikunu jidru li huma bis-silikon. Ħa ngħidilkom jien induna mill-ewwel. Tgħidu li kif tinduna li jkunu bis-silikon. Għax meta tintafgħu iċ-ċall fuq mara bi jkun bis-silikon sidra jibqgħu jaqaf. Ma jintalaqx bħal meta jkun normali. U hemm tinduna li mara jkun bis-silikon. U anke ċertu pożizzjonijiet tas-sider tara hekk qisu mhux qiegħed normali. Tbieb. Jiena qed ngħidilkom, mara naturali toġobni. Nippreferi ma' naturali milli mara li pereżempju tkabbar sidra biex jġibu daqsiex, narhom fuq il-YouTube ta' ġifier il-kummedji kull mara b'sider qis tagħmel x'kaffa bil-qsari fuqha bil-Malti, jiġri jidru jkunu folozz, xuftejhom kbar iġibhom qishom tas-suwed hawn mhux qed ner lil dawn in-nies ta' ġifieri, imma jekk inti għandek xuftejk żgħar is-suwed minnhom ikollhom naqx xuftejhom kbar jiġri naturali. Imma min ikun biondo, imma jgħu xuf xufti akbar ħafna. U ġiri minnu manka jgħamlu trasplants tal-wiċċju tal-irnieħel u daw l-affarijiet. Naf ħafna artisti għamlu għum daw l-affarijiet u wara batew il-konsegwenzi. Tara wiċċhom illum, illi Madonna kemmu ma korruħ daw l-istess nisa, ħan semmilkom waħda biss. Ma nafx minn kien jara l-programm Hazard, kien programm ta' bo elju xi ħaġa u kien hemm tfajla taħdem magħhom, kienu joqogħdu jiġu l-pulizija warajhom, kien fis-seven minn hemm fl-ejtis kien isir xi ħaġa hekk, jibri minn daqsi kien jara żgur bil-karozza jtiru hemm, karozza orange, kellha qowwa miktub fuqha. Rajt kif illum din il-mara, issa tgħidilkom kienet kellha xi 25 sena dik żmien kienet ħelwa u gustuża, tajjeb. Kieku taf bl-imbarazz li għamlet tal-wiċċu kemm ġiet kera. Astentara isa monstru ġiet. U ħafna nisa jispiċċaw hekk ta' ġifieri u jiddispjaċihom. U kienu tfajliet ħelwin ta', pupi ta'. Imma fil-ħajja tkun il-bini mqatt ma jkun kuntent bli jkollu, dejjem irid jew jimpika maħadd ieħor biex ikun aħjar minnu, sabeħ tant ikun naturali. Jiena ħaġa waħda ħna jistrejt, għax jiena fejn ħażin, ħażin fejn qed jibni ttajjeb, hekk magħmlu. Fuq ħaġa waħda biss naqbel li jsiru ċertu interventi kirurġiċi tgħidu li jew jaqbel ma qbilx. Pereżempju persuna m'għandha xejn accident u fuq titwiċċa. Hemm naqbel magħha li jsirula ċertu interventi għaliex li għax miskina diena taċċajtu kell l-accident u tibqa kif nisfigurata meta tista' tirranġa l-emmulaw. Imma min ikun normali, jibqa normali, mhux imur joqgħod jagħmel l-implants u jkabbal l-hemm u jkabballaw u xaba botox u kummedji u l-eyeliners u mafx ma jagħmlux nafu l-YouTube nibqa ċassat. Ngħid dawn nisa mhumiex kuntenti u anke l-irġiel. Għax s-sufta saqajhom. Is-sufta saqajn ta' raġel huwa ħaġa normali. Għax għandu testosterone ir-raġel bil-fors jikbillu s-suf, għalhekk mara ma jkollu ċertu suf, għax il-mara m'għandix testosterone. Mela tmorru tneħħu s-sufta saqajkom biex il-tfajt jarawkom żbieħ, jiena għalija skużi ta'
ej skompuftit kunu ta' l-irġil bla sufta, anka ta' sidirkom neħħu għaw, u ta' għajnejkom u kol ġilid neħħu, u l-weja kamon, kif spiċċajna ġedda d-dinja. Et paxxu li min jagħmel dawn l-affarijiet. Jaqla l-fus minn fuqkom. Jena per eżempju saħħ lid-dajjaħ. Sonnar, skużawni. Sonnar, għax iżmin jagħmel tiegħu. Għandi suf, naqas nara imma għadu hemm. Mela mmur nqaxxru. Ma tarax, ħammur nqaxxar is-suf. F'sidri m'għandix ovvja f'dari, ma f'saqajja dejjem kelli. Nisamr nqaxxru, mela jiex ipufta biex inqaxxar is-suf ta' saqajja. X'affarijiet daw. Daw kummedji. Irġiel ta' qishom nisa ġejjin irġiel ħafna minnhom. Come on, aħna rġiel u raġel irżhom l-iktar raġel. Mux jisu sisin. Tħallux daw in-nies jikkum midjaw bikom jgħamlu fuż minn fuq darkom. Wanka l-nisa. Intervent kirurgu jisir biss meta jkun hemm xi accident. Jekk għandek iż-żejżiet daqs l-arinġa, ħallhom daqs l-arinġa żejżiet. Mux jittiġiwhom daqs dullija għax ikunu folosu jidru. U jistgħu anke jkun hemm konsekwenzi wara minn ħobbok ifhimha din. Min ħobbok, ħobbok kif int. Mhux jiddetta għalek xirid minnek biex jarak sabiħa, jew jarak sabiħ, alright? Min ħobbok jiċċetta kif int. Jekk ixħoxna irqiqa twila qasira dik li mħabba. Jekk jien għandi l-mara. U nkurritni ma jdoġobni dra ebba għamlek għamlek, dik mhux imħabba tkun. Dik nkun irrid jien nara figura ta' li qiegħda ġa moħħi issaħ quddiem u ngħid ara. Li dik il-barra li xtieq qed nimmaġina qed moħħi qiegħda quddiemi. U dak mhux affarijiet sew. Orrejt bieb. Skużani x'tallet naqas qajja fuq il-mejda, skużawni imma biex nurikom dak. Issa forsi bid-dawl ma nafx jekk qed toħsew is-suf. Kelli iktar suf saqajja taħan niftiehmek imma meta dik ibar imbagħad it-testosteron jibda jonqos u s-suf jibda jonqos ukoll. M'hemmx tagħmel, għandi 56 is-sejt ma għadniex ta' xi 20, 20 kelli ħafna suf. Imma kif qed ngħidilkom dawn l-irġiel li jnaħħu s-suf għalija vera boloħ. Is-suf ħallu hemm, l-ewwel lett is-suf qiegħed taf għaliex qiegħed hemm. Għaliex għandna s-suf ma sidir ikellhom m'hemm sidru u ma daru u ma l-abru sesswali anke l-mara. Dak jiġbed l-araq ta' anke taħt idejna ta', dak biex jiġbed l-araq is-suf qiegħed ta'. Mela biex neħjaħ. Laqqas tafu x'qed tagħmlu. Is-suf għalhekk qiegħed hemmhekk biex il-miedem jixrobu l-araq ta' taħt idejh tal-parti tiegħu ta' sa. Għalhekk qiegħed is-suf. Mela t-numru t-neħħuħ li ma kontux imġiel u tobqu l-flus. Iftħu dak il-moħħ magħluq, tħallux nies jitnejku bikom jisruqukom ħajjin biex ta' parti jara jitnidru jisni artisti u kummedjanti fl-istess ħin. Kun int mhux titkun bħal dak jew bħal ieħor, jew bħal dik jew bħal l-oħra. Kun kuntenta kif inti, kun kuntent kif int. Il-mara għandha taċċetta l-raġel tagħha kif inhu l-istess ir-raġel lill-mara mhux rid nibdilha lejn nibdillu law ħafna kummedji. Għax ħa niġu people made of plastic, jgħidulek bl-Ingliż. Nies magħmulin tal-plastik, plastik ħan siru l-bogħdim oħra kullum kien nibidlu nseppu. U mhux sew. Kunu intom dak li ngħidilkom. Grazzi ħbieb tal-li smajtuni.